F'ċerimonja li saret fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana, 26 membru tal-Korp tal-Pulizija u ex-membri ingħataw midalja għal servizz twil u effiċjenti li ngħata fi 18-il sena servizz. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri flimkien mal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffà ippresedew iċ-ċerimonja fejn 10 membri tal-Korp u 4 ex-membri ingħataw l-ewwel klass billi tingħata mal-25 sena ta' servizz. Filwaqt li 28 membri tal-Korp u żewġ ex-membri ingħataw it-tieni klass li tingħata ma' 30 sena servizz. F'diskors tal-okkażjoni il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffà qal li din hija ċerimonja speċjali fejn fiha niċċelebraw id-dedikazzjoni, il-lealtà u l-professjonaliżmu ta' grupp ta' uffiċjali li dedikaw snin sħaħ fil-Korp tal-Pulizija ta' Malta b'servizz ta' eċċellenza lejn il-poplu Malti Wawċi. L-Assistent Kummissarju Raymond Cassar li kien wieħed li ngħata midalja għas-servizzi tiegħu tenna li l-irwol li jaqdi lil pajjiżu huwa ta' onor kbir. Tieħu dal-award dan huwa ta' onur iktar għaliex turi kemm inti qdejt lil pajjiżek kif suppost qdejtu. Intant tkellmet ukoll il-Pulizija Lorraine Grek Mifsud li spjegat kif ilha fil-Korp tal-Pulizija minn meta kienet żgħira u dan ix-xogħol minn dejjem kien itija sodisfazzjon. Il-Korp tal-Pulizija ta' żgħira biex bdejna uniformi nagħti servizz lill-poplu. Issa, dan is-servizz li nagħti jiena nieħu sodisfazzjon kbir. F'kelmtejn il-Ministru Byron Camilleri qal li l-messaġġ waħdin li tiwassal f'din l-okkażjoni mhux biss fisem il-Gvern iżda anke fisem il-poplu Malti Wawċi kollu hija l-kelma grazzi għas-servizz tagħhom. Il-Ministru Camilleri tenna kif dan il-Gvern li kien spalla ma' spalla magħhom sabiex jingħataw drittijiet u kundizzjonijiet bla preċedent fosthom bi ftehim kollettiv u ftehim settorjali li tejjeb ferm il-kundizzjonijiet tagħhom u investa fihom u flodda li jużaw. Se jerġa' jkun spalla ma' spalla magħhom kif għaddejja ħidma sabiex ikomplu jissaħħu l marbuta ma' vjolenza fuq uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija u uffiċjali pubbliċi.